Xhieda emozjonanti quddiem il-Kumitat Parlamentari Konġunt tal-Affarijiet Soċjali u tal-Familja Alessia Cilja Portelli oħt Bernice Cassar li allegatament inqatlet minn żewġha spjegat kif darba staqsit lill-oħta jekk riditx li jispiċċaw jorganizzaw l-avelja minħabba mewta. Fil-fatt sena wara il-familja kienet qed torganizza l-velja ta' Bernice. Alessia qalet li ħadd m'għandu jgħaddi minn dak li għaddew huma u saħqet li s-sistema f'ċerti aspetti ma kinitx qed taħdem. Spjegat kif il-vittmi ta' violenza domestika jħossu rabja, frustrazzjoni u għejja l-aktar meta jiltaqgħu ma' bibien magħluqa. Dwar il-każ ta' oħta Alessia qalet li ħafna kritika fuq il-midja soċjali kienet għaliex Bernice ma marritx f'shelter, iżda sostniet li mhux il-vittmi kollha jsibu dan l-ambjent adattat. Alessia rrakkontat kif oħta kellha jiem fejn kienet b'saħħitha ħafna u oħrajn fejn kienet tibża anke iddur il-kantuniera. Fl-intervent tagħha Alessia saħqet li hemm bżonn ta' aktar edukazzjoni għax qalet li l-problema tal-vjolenza domestika ma tissolvix biss bir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta. Qalet li din hija minsuġa fil-kultura u d-diskors tagħna u sostniet li hemm bżonn li s-soċjetà titgħallem b'mod aktar holistiku. Qalet li l-empatija kienet xi ħaġa li se tattajn ħafna lil Bernice, iżda sfortunatament qalet li oħta kellha tħallas għaliha. Alessia qalet li dawn il-femiċidji ħallu lil qraba diżabbli u spjegat li anke wara qtil ta' Nicolette Girxi għamlet jiem ma tistax tiekol, torqod u ssaqsi lilha nnifisha x'seta' tagħmlet. Qalet ukoll li ftit jimilu missiera għalaq sninu u qatta dan il-jum jibki u jara l-awguri kollha li Bernice batitlu fl-aħħar snin. Il-professur Marceline Naudi mill-Malta Women's Lobby qalet li d-edukazzjoni kontra l-vjolenza domestika trid issir mhux biss fl-iskejjel iżda anke fil-pubbliku. Il-professur Anna Borg staqsit fejn wasal il-proċess tal-brazzoletta elettronika biex l-allegati aggressuri jkunu jistgħu jiġu segwiti. Matul il-laqa Dr. Patrick Farrugia, Chairman Kliniku fl-Emerġenza, għalli fl-2022 ġew irrappurtati 69 każ ta' attakki ta' vjolenza, minnhom ikun hemm vjolenza domestika, numru li tela għal 115 fl-2023 u issa dwar il-biża' kbira li l-vittmi jħossu meta jagħmlu dawn ir-rapporti. Mary Gerti mill-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa temmet tgħid li qabel ma tinbidel il-mentalità li l-mara mi proprjetà ta' ħadd mhux se jsiru avvanzi.